Fl-ewwel sentejn ta' Gvern ġdid kien hemm titjib fil-governanza u fil-proċeduri ta' hedging kif ukoll tar-rata tal-kambju. Dan jirriżulta minn rapport tal-Awditur Ġenerali dwar il-hedging li sar mill-Korporazzjoni Malta fis-sena 2014. Rapport li daħal fid-dettall ta' kull laqgħa li saret fil-perjodu mitlub. Ir-rapport tal-Awditur indika bl-iktar mod ċar li l-maġġoranza tad-deċiżjonijiet li ttieħdu kienu riflessi r-rakkomandazzjonijiet magħmula mir-Risk Management Committee. Fi-stqarrija l-Gvern qal li jirrikonoxxi wkoll il-kumment li għadda l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali dwar it-transazzjoni ta' hedging li fiha sab dokumentazzjoni mhux kompluta. Dwar dan, f'Marzu li għadda, Malta infurmat lill Gvern li permezz tal-hedging transactions li kellha magħluqin u minħabba l-miri li ma kinux qed jintlaħqu mis-suq, il-prezzijiet tal-fuel kienu se jiżdiedu b'2 ċenteżmi. Għalhekk biex din iż-żieda tiġi evitata u żżid in-numru ta' kumpaniji li jistgħu jipprovdu dawn il-hedges, ittieħdet deċiżjoni mill-Ministru tal-Enerġija biqbil maċ-Chairman tal-Malta ta' dak iż-żmien li Malta tibqa' attiva fis-suq. Wara kuntatti bejn il-Gvern ta' Malta u dak tal-Azerbajġan biex jiġu introdotti sokar trading, il-Gvern waqqaf l-involviment tiegħu. B'hekk ma kienx hemm involviment tal-Gvern fit-tranzazzjoni li tmexxiet mill-Malta. L-istqarrija kompli tgħid li fil-ġimgħat ta' wara Malta infurmat lill-Gvern li għalqet il-hedges ma' sokar trading u Malta kienet f'pożizzjoni li traħħas il-petrol b'2 ċenteżmi u żomm il-fuel stabbli. L-istqarrija temmet tgħid li l-Gvern se jilqa' r-rakkomandazzjonijiet tal-Awditur u se jassigura li Malta timxi magħhom.